Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għal but ta' kulħadd. Is-safety car tatik? Is-safety car tieħodlok. Buonasera, s-segwaċi tal-Kamra Sportiva, nispera li tinsabu tajbin. Merħba għal dan il-video ta' reazzjoni għal Grand Prix tal-Kanada li kellna l-bira. Nfakrukom li kull min jixtieq jikkummenta qegħdin f'xandira diretta. Tistgħu wkoll tagħtu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni li għandna miftuħa u qabel ma nibda nispjega xi ftit affarijiet immorru biex naraw naqa' il-riżultati li kellna il-bieraħ ġewwa il-Montreal. Max Verstappen jirbaħ it-tellieqa fit-tieni post insibu lil Lando Norris, George Russell it-tielet għal Mercedes. Mercedes li tispiċċa raba wkoll permezz ta' Sir Lewis Hamilton, Oscar Piastri il-ħames, it-tnejn tal-Aston Martin, Fernando Alonso u Lance Stroll, Daniel Ricciardo 8 għal-V-Carb u t-tnejn tal-Alpine, Pierre Gasly u Esteban Ocon. L-aktar dawra veloċi li kellna kienet saret appuntu fl-aħħar dawra u dik ġiet magħmula minn Sir Lewis Hamilton illi jagħmel ħin ta' minuta 14.856 għat-tim tal-Mercedes. U kif kont qed ngħidilkom is-safety car tieħu u s-safety car it-tim. Onestament qed ngħidilkom delus. Iwa. Delus. Minkejja il-5 podium konsekuttiv. Araw kemm vera l-affarijiet jinbidlu ħbib tiegħi. Li kieku xi ħadd f'Jannar u li qalli Tunel tiffirma li sa nofs Ġunju il-McLaren tkunu ħadtu 5 podi konsekuttivi u rebħa kon niffirmalu bid-deb f'Jannar. Illum 10 ta' Ġunju u għal darb'oħra wiċċ diżappuntat fit-tmiem tellieqa minkejja podju ieħor. U ħanispjega għal xiex ta' għal darb'oħra din kienet tellieqa il stajna irbaħna. Biss għalkemm Norris waħħal fih innifsu u fit-tim. Min kważi kważi mhux se waħħal f'ħadd id-darba. U se nispjega il-għali kolliri. Mela, meta kien hemm l-ewwel ħarġa tas-safety car illi fuq se nilagħbu żied il-qudiem. Norris kien l-ewwel imma kien sfortunat illi laħaq għadda il-pitwall sakemm ħarġet is-safety car. U hawn smajna l-politika ta' Giampiero Lambiase, l-inġinier ta' Verstappen, illi pratikament għal-istess li qed ngħid jiena f'Miami ġietna tajba, illum le. Biss it-tellieqa fl-opinjoni tiegħi inbidlet fl-eb 47
laqqas fil-perjodu ta' safety car, għaliex wara alright Lando daħal irnexxielu addirittura jaqla lil min kellu qudiemu, kien qed jieħu vantaġġ ta' 5 sekondi kull lep, imma għamlu sew li baqgħu barra tixleb soħra wara li Verstappen daħal, bnejna vantaġġ ta' 20 sekonda, imma kif Lando ħareġ mill-pits it-tajers kienu għadhom ma saħnux biżżejjed u konsegwenza ta' dan tlifna l-ewwel post. Alright, irnexxielna naqbsu r-Russell ta' Vondieri, imma Verstappen ovvjament għamilha ta' Verstappen u rebaħ it-tellieqa mbagħad. Jiġifieri ikolli nammetti illi x-xorti mhijiex qed titqilna bħalissa. U għalhekk illi għat-tielet tellieqa konsekuttiva qegħdin tarawni delus u ddiżappuntat għaliex stajna irbaħna l-aħħar 3 tiġrijiet. F'Imola kien jonqosna lep waħda biex nirbħuha, Monaco ħallija, imma Monaco x-xorti ma daħqetilniex mod ieħor il għaliex fir-restart Sainz ħapostu. U l-bieraħ ġara li ġara. Jiġifieri ifhimni, u d-diżappunt hemm qiegħed. Imma min-naħa l-oħra jekk irridu naraw it-tazza nofsa mimlija u nippruvaw nilagħbuha tal-pożittivi, u naħseb li hemm għal xiex. Lando kiseb il-5 podju konsekuttiv għat-tim. Illi u xinu huwa xorta riżultat li għandna fejn nkunu sodisfatti minkejja li mhux biżżejjed għall-inqas f'għajnejja. Ħanajdu hekk. Il għaliex komplejna nsaħħu t-tielet post fil-kostrutturi, kif se naraw iżjed il-qudiem Norris ġie viċin ta' Leclerc fil-klassifika. U komplejna nuru naqra element ta' konsistenza illi żgur mhux forsi u hija welcome fit-tim. Tara kumment ta' Mark Trapani hawnhekk il-ħabib tiegħi Mark Trapani li qed jgħidilna kif qal Horner għamilna leb żejda. Dawk iż-żewġ leb stajna ċans il-Max isaħħan it-tajers. Jista' jkun ukoll. Leb waħda kull ma ridna nagħmlu barra, jista' jkun ukoll Vondirina m'iniex qed ninnega dawn mhux ħanipponta swaba llum Vollieri. Il-fortuna ma daħqetilniex. Jiġifieri, ma x'inhu, naħseb li xorta għandna nħarsu lejn it-tazza nofsa mimlija x'wara kollox. 5 podji konsekuttivi mhumiex ċerta meta tqis il-McLaren fejn konna bħallum 12-il xahar. Bħallum 12-il xahar hija ma ninsewx ħaġa ħbieb. Konna qegħdin nibku biex nipprejsjaw almenu fiż-żona punti. U llum jataw bħal ta' żmien sena jien kont qiegħed nagħmel il-videos. Nibki għax ma nistgħux inġibu punti mġiddem. Illum jataw nibki għax qiegħed daqshekk viċin għal-rebħa. Għat-tieni rebħa tal-istaġun. Kolli raw naħreb l-affarijiet jinbidlu. F'temp ta' 12-il xahar biss x'inhu well done Lando li daħal podju ieħor. Piastri hemm kien ta' wkoll imma marlu d-DRS u sfortunatament imbagħad ifhimni tilef post importanti wkoll forsi konna niġu r-raba' ħasu. Ma insomma Oscar qed jipplejsja wkoll, jiġifieri jew Lando jew Oscar qed iġibu l-podji. Minkejja r-rieħa qarsa tat-telfa għandna xorta nkunu però sodisfatti dak kollu illi ġibna s'issa. Vollieri u għad fadal iżjed aġġornamenti x'joħorġu.
iżjed il-qoddim. Ehm, Tim illi onestament kont nistenna ħafna minnu dal-weekend, imma meta ġejna qassiju no naħseb se jkolli nuża l-kelma daħħa in-nisbieħ huma l-ħbib tagħna ta' żwiemel, il-ħorsi, dak il-ħorsi l-aħmar, illi minn Leclerc u l-wirja impeccabli tiegħu f'Monaco, darba ma ħadux punt wieħed, ma spiċċawx it-tellieqa tnejn li huma Leclerc kellu l-problemi fil-magna, pruvaw ukoll ħin minnhom jilagħbu karta joħorġu bil-ħarz li kieku rnexxiet li tkun forsi impreza, imma sfortunatament dan ma sarx u Sainz illi kellu inċident li fuq ħan elaboraw ukoll dal-waqt ma' Albon illi sfortunatament sewa fiż-żewġ sewwieqa li ġew il-barra li għal-Ferrari illum tilfu ċans il-bieraħ toe li jkomplu jersqu qrib qrib tar-Red Bull u anki naqru xi ftit punti għalkemm fil-Kanada issa kienet damage limitation. Ma rridux ninsew li Ferrari bdew l-11 u 12 mu wirja u pożizzjonijiet konsoni tar-rivali tagħna. Għax wara kollox hekk irridu huma nqisuhom. Parentesi żgħira, ħammur naqa' fuq id-driver marka, ħanaqbes naqa' fuq is-suq ta' trasferimenti. Naħseb li Sainz wara t-tellieqa rċieva telefonata minant James Valls għallu ej, ara jekk ġej magħna ħalli għodna l-album. Dak tinsiex li huwa l-future teammate tiegħek għax il-kombinazzjoni hija illi kellu jaħbad propju mas-sewwieq Tajlandiż tal-Williams. U jiena fil-fema tiegħi jekk l-aħbarijiet jiġu konfermati f'Barcellona naħseb illi se jkollhom lajna b'saħħtu ħafna l-Williams minkejja li forsi se jkollhom karozza naqra batuta. Vuol dire aspet nevedremo modelle belle is-sena d-dieħla. Probabbilment il-Williams ħarbu lil Sainz ġewwa Barcellona. Għal darba tnejn fil-Montreal James Vowles għamilha ċara illi Sainz huwa l-ewwel isem fil-target list tagħhom. Issa, id-domandi għadi jekk dawn jieħdu l-Sainz kapaċi joffrulu karozza illi biha ikun jista' ukoll almenu itjom punti regolari, ma dik staremo vedere dik il-fagrata ta' 25 fejn jidħol Montreal, però il-Ferrari tilfu ċans tajjeb illi jesu qrib tar Red Bull. Red Bull illi Ivo Verstappen rebaħ imma t-tieni karozza Red daħqet in-nisbija. Perez issa moħħu mistrieħ, il-kuntratt iffirmat, perswas illi Perez ġeddewlu l-kontrat biex iżommu l-Verstappen kontent u xejn iktar, ħalli nagħmlu l-affarijiet ċari, imma hija inaċċettabbli li tikkwalifika s-16 tagħmel tellieqa sħiħa fin-naħa t'isfel tal-klassifika u mbagħad ma tispiċċax it-tellieqa minħabba inċident żball tiegħek stess. Din hija inaċċettabbli jekk kemm il-darba ir-Red Bull iridu għax prattikament jaf jiġu fil-pożizzjoni li Verstappen waħdu irabbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi l-Red Bull. Jiena fil-fatt fil-bidu tal-weekend Kanadiż qed 5 sewwieqa bittira bil-mira għal-rebħa u meta kont qed ngħid dawk u ma kontx qed ngħidha għalfejn dik il-ħamsa. Fil-fema tiegħi it-tnejn tal-Ferrari, it-tnejn tagħna u Verstappen kienu s-sewwieqa papabbli għal-rebħ. Minkejja kollox, però il-Mercedes għamlet progress, ħadu podium sħoq, il għaliex Russell għamel wirja tajba s-sibt fejn ukoll irnexxielu ġib l-istess ħin ta' Verstappen imma peress li Russell għamel il-ħin l-ewwel ħall-polu. Kellhom iva ċans li jirbħu t-tellieqa wkoll, biss żbalji ta' George wew il-mer rebħa ma fibni.
labu podium illi kellhom bżonn. U żgur forsi is-supporters tal-Mercedes għandhom għalfejn ikunu kuntenti din id-darba illi pplejsjaw karozza fuq il-podju. Sir Lewis Hamilton ġie raba', konferma ta' tjubija illi il-Mercedes kellhom ġewwa l-Kanada għandi kurżità biex nara fit-tlaq li jmiss il-progress se jkollha l-Mercedes. Ovvjament nisperaw li dawn ma jkunux progressi illi ixekklu skużawni, il-progress tat-tim tal-McLaren. L-Aston Martin marru tajb ħafna wkoll daħlu żewġ karozzi fil-punti permezz ta' Fernando Alonso s-sitta u Lance Stroll is-seba' filwaqt li Daniel Ricciardo sat ħal Jacques Villeneuve illi jagħmel weekend sħiħ nagħmlu fuq Sky UK fil-fatt Ricciardo ma ħallex b'xejn u apparti li taħ risposta fil-media pen meta qal qed ipparla fil-vojt bl-aktar mod dirett naħseb li bit minn post li kiseb il-bieraħ ukoll risposta fit-trakka għaldaqstant bravu Danny Rick. L-aħħar żewġ postijiet ħadwhom it-tim tal-Alpin u wirja tajba ħafna mill-Franċiżi. Skużawni, tal-min jgħid ukoll kien hemm naqra ta' polemika mill-kamp ta' Ocon li għaliex dan kellu jċedi id-disa' post il-sieħbu Gasly. Huma il-Franċiżi ġabu skuża li Hülkenberg kien ġej bis-saħħa warahom imma jien naħseb illi bejn il-warning illi se jittieħdu deċiżjonijiet drastiċi, deċiżjonijiet ittieħdu għaliex il-fatt Ocon mhux se jibqa' fit-tim Franċiż fl-aħħar tas-sena, imsemmi wkoll mal-ħass. Naħseb illi iktar inkifrejt dik il-bidla Gasly Ocon fil-grafika xammejt li kien hemm tingħati orders. Il-ħass disappuntaw naqra kellhom bidu tajjeb fejn fit-terz li mxarba nexxilhom saħansitra jitilgħu Magnussen mal-ewwel erba', imma mbagħad fil-pit stop tilfu kollox u spiċċaw barra mill-punti. Is-Sauber għal darb'oħra Bottas 13 żur 15 wirja diżappuntanti barra il-żona punti u il-bogħod mill-10 post. Jiġifieri qatt fadlhom ħafna x'jaqtfu l-Iżvizzeri. Mela naraw il-klassifika tas-sewwieqa wara l-Grand Prix tal-Kanada u issa l-affarijiet saru interessanti ħafna. Jekk neskludu l-Verstappen il għaliex Lando issa qiegħed biss 7 punti il bogħod minn Leclerc. Kurżità interessanti hija illi l-karozza 81 issa għandha 81 punt filwaqt illi Sergio Perez baqa' l-ħames u Carlos Sainz baqa' r-raba' ma ġeġlida tajba t-tieni post bejn Leclerc u Norris. Nisperaw illi Lando jibqa' sejjer hekk. Fil-klassifika tal-kostrutturi mbagħad ta' min jinnota l-Alpin illi bi 3 punti li kisbu il-bieraħ issa qabżu lil Williams l-Alpin 8 b'5 punti u qegħdin ukoll jgħeddu is-seba' post tal-ħass. Ċertament riżultat illi għandu wkoll jissodisfa il-partitari tat-tim Franċiż. Nota oħra finali illi nixtieq nagħmel hija illi sewwieq illi qed ikompli jikkonferma kemm hu injorant, kemm hu ħmar u kemm hu basla qed nirreferi għal Logan Sargent illi għal darb'oħra mill-inċident li seta' jevita. Naħseb illi Vowles għax vera ma jistax jagħmel mod ieħor qed jista' portih għax kieku naħseb ilu qaċċatlu rasu. Saħansitna tmur għal triple header Ewropew mill-aktar interessanti il għaliex issa ġejjin għal triple header illi ser ikun ġewwa Barcellona fil-21 bejn 21 u 23 ta' Ġunju. Red Bull Ring il-ġimgħa ta' wara u
nagħlqu f'Silverstone bejn is-6 u 8 ta' Lulju. Jien ovvjament dan ħajkun naqra fuq nota personali triple header naqra speċjali il għaliex huwa triple header li se jkun qed imiss ma' Melur. Żmieni, min jaf, forsi il-diżappunt u x-xorti illi ma daħqitilniex f'dan l-aħħar tliet titliela se jsarfu f'rigal mill-isbaħ mingħand Lando u Oscar u forsi waħda minn dawn it-tliet tiġrijiet ma narawx biss podium imma naraw ukoll McLaren rebbieħa. Spanja ma nemminx illi se jkun il-każ, għaliex Spanja naħseb se naraw walkover ta' Verstappen. Red Bull Ring għandna tradizzjoni tajba, għandna ħabta mmorru tajjeb hemmhekk u Silverstone fim is-sena l-oħra spiċċajna t-tieni. ċirka min jaf. Min jaf. Nistennew u naraw ovvjament fl-istess ħin ukoll il-merkato piloti ser ikompli jiżviluppa. Tsunoda ġie kkonfermat ukoll għal sena oħra mal-RB, prattikament issa għandna sfida bejn Riccardo u Lawson għal dak it-tieni siġġu mat-tim ta' Faenza. Ta' min ifakkar illi l-RB kienu diġà wedu siġġu il-Lawson issa rridu naraw kif se jżommu l-kelma. Il-bqija nistennew naraw kif ħajjiżviluppa id-driver market fuq il-Williams diġà tkellimna. Għad fadal post ma' Sauber ma' Hulkenberg illi għad irridu naraw min se jieħdu u l-Alpin probabbli jikkonfermaw il-Gasly jien ma niskludi li Mick Schumacher illi jieħu it-tieni siġġu hemmhekk imma fuq is-suq ta' trasferimenti u mbagħad nilħqu nitkellmu anke fis-sajf nagħmlu dak il-programm tas-soltu illi nagħmlu flimkien mat-tim. Mela, jiena nista' naħseb li ħadtilkom ħin biżżejjed u ħadtilkom riskom biżżejjed qabel ma nagħlaq nirringrazzja lill-isponsor tagħna illi huwa il-Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzet ta' kwalità bi prezzijiet qalbut ta' kulħadd. Inħeġġiġkom ukoll xużaw is-servizzi ta' dan l-istabbiliment għaliex ukoll direttament tkunu qed ittejnu lilna. Programmi ovvjament bħalissa qegħdin wifqin imma nhar il-ġimgħa suppost jibda il-programm ta' Wayne Mikallef marbut ma' UEFA Euro 2024 il-programm Żona Ewropea apparti ovvjament kontenut ieħor miktub illi ser noħorġu. Jien hekk ma jinqala xejn narakom wara il-Grand Prix ta' Spanja nhar it-23 ta' Ġunju li ġej. U sakemm nerġgħu niltaqgħu nawguralkom il-lejl tajjeb, ħodu ħsieb u bħal dejjem forza McLaren. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet qalbut ta' kulħadd.